Fil-Kunsill Lokali ta' San Ġwan qed tiddomina dilemma fit-tmexxija nazzjonalista b'disgwit intern bejn is-Sindku Dominic Cassar u l-Viċi Sindku Pauline Vella Chrétien. Għalkemm jirrappreżentaw lill-istess partit il-battibekki bejniethom fil-pubbliku jiġdu li mhumiex jaraw għajn majn f'lokalità fejn il-PN qed imexxi b'maġġoranza ta' siġġu wieħed. Fl-aħħar laqgħa tal-Kunsill li saret it-tnejn is-seduta kienet ukoll ikkaratterizzata minn ġlied kontinwu. Dan id-disgwit bejn iż-żewġ rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista kompla jinfirex għal fuq il-medja soċjali. Fuq il-paġna ta' Facebook bl-isem ta' San Ġwan Residents, kemm il-Viċi Sindku kif ukoll żewġa Paul Vella Chrétien ħarġu qattabla ħabel kontra s-Sindku anke b'attakki kontra t-tmexxija tiegħu. Hawn il-Viċi Sindku kritikat il-mod kif il-flus tal-Kunsill mhux jintużaw bil-għaqal. Dan anke jekk jistess mal-bqija tal-Kunsillieri Nazzjonalisti fl-aħħar xhur ivvotat favur li jitnaqsu l-fondi lill-laqdiet volontarji fil-lokal. L-attakki kontra s-Sindku fuq il-paġna tar-residenti komplet bir-raġel tal-istess Viċi Sindku li taħt il-kumment ta' martu għallu li idiota, arroganti u inkompetenti u li l-aħjar kwalità tiegħu ili jitmejjel bin-nies u jgidbilhom. L-attakk ma kienx biss fuq is-Sindku attwali, iżda anke fuq l-eks Sindku Laburista Trevor Fenech li għajru il-litterat. Dan anke jekk tul l-aħħar leġislatura Fenech mhux biss ħadem qatih għall-lokalità b'investiment f'bosta żoni ħodor miftuħa u anke avvenimenti varji matul is-sena, iżda tmexxija Laburista wkoll ħallit Kunsill Lokali b'saħħtu finanzjarjament kif jiġdu l-accounts uffiċjali. Fl-istess ħin għadu għaddej ix-xogħol fuq proġetti li kienu tnidew taħt l-amministrazzjoni preċedenti tal-Partit Laburista. Sa dan it-tant mar-raġel tal-Viċi Sindku ukoll weħel il-Kunsillier Nazzjonalista Norbert Dalli li skontu spiss jisħaq biex iħallihom igergru b'referenza għar-residenti tal-lokal u l-isfidi li jiffaċċjaw. Dan id-disgwit internet iwassal għal problemi ulterjuri fit-tmexxija tal-Kunsill bir-residenti li vvotaw lil Partit Nazzjonalista ukoll jinsabu diżappuntati għall-aħħar. Bħud jiddeskrivu l-ewwel sena u nofs ta' din il-leġislatura bħala fost l-ar li qatt kellu San Ġwan.